Fl-aħħar snin Sport Malta wetqet 20 ta' proġetti sportivi u kabret in-numru ta' faċilitajiet tagħha u tinsab involuta fl-organizzazzjoni tal-logħob tal-Special Olympics 2022 u l-logħob tal-pajjiżi żgħar Ewropej 2023 li t-tnejn se jsiru f'pajjiżna. Din l-entità governattiva għandha lan li tiżviluppa l-isport u l-attività fiżika f'pajjiżna. Il-Prim Ministru Robert Abela, akkumpanjat mis-Segretarju Parlamentari responsabbli mill-isport Clifton Grima, żar il-kumpless sportiv tal-Kottonera fejn tkellem u ltaqa' mal-ħaddiema ta' Sport Malta. Fil-preżent Sport Malta timpjega 95 ħaddiem full-time u 350 ħaddiem part-time fil-faċilitajiet tagħha fil-kumplessi sportivi fil-Kottonera, il-Marsa l-Ħamrun u Ħalkirkop, il-Pixxina Nazzjonali f'Tal-Qroq kif ukoll ix-Shooting Range f'Takandja. Kien spjegat li Sport Malta hija regolatur u anki toffri skemi ta' assistenzi vari lil laqdiet u klabs tal-isport. L-entità toffri wkoll servizzi bi programmi ta' attività fiżika u sport fil-komunità. Mit-13 ta' Lulju l-qudiem il-faċilitajiet se jkunu qegħdin jilqgħu eluf ta' partiċipanti għal programm Summer on the Move. Il-Prim Ministru saħaq li l-Gvern huwa kommess li jkompli jinvesti f'infrastruttura moderna bilan li Malta tkun fost l-aqwa pajjiżi Ewropej li toffri kull opportunità lil dawk interessati fl-isport sabiex jilħqu l-obġettivi tagħhom fosthom l-investiment ta' 9 miljun euro li tħabbar ftit tal-jemilu għal proġett fiċ-ċentru sportiv tal-Marsa. Is-Segretarju Parlamentari għaż-Żgħażagħ l-Isport u l-Volontarjat Clifton Grima saħaq li x-xogħol li jagħmlu dawn il-ħaddiema huwa indispensabbli biex ikollna soċjetà aktar b'saħħitha. Min-naħa tiegħu il-Kap Eżekuttiv ta' Sport Malta Marko Tajjar ta' ħajru wkoll il-Gvern talli fl-aħħar snin żied il-budget iddedikat lill-isport sabiex jintlaħqu l-miri li hemm ippjanati għas-snin li ġejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.